Fil-Lussemburgu iltaqa' il-Kunsill għall-Affarijiet Ġenerali tal-Unjoni Ewropea bit-tħejjija għall-laqgħa tal-Kunsill Ewropew bejn il-mexxejja Ewropej illi se ssir il-Ħamis u l-Ġimgħa li ġejjin fi Brussell fejn se jkunu diskussi il-pandemija u l-immigrazzjoni fost l-oħrajn. Għan-nom ta' Pajjiżna kien hemm preżenti s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi. Dwar l-immigrazzjoni Zrinzo Azzopardi insista fuq teħid ta' azzjoni għaliex mhux biżżejjed illi d-diskussjoni tibqa' fuq il-mejda. U saħaq fuq l-importanza tax-xogħol li jrid isir fil-pajjiżi minn fejn tibda l-immigrazzjoni u l-pajjiżi minn fejn jgħaddu l-immigranti. Qal li l-kwistjoni tal-immigrazzjoni trid soluzzjonijiet tanġibbli ġejjin minn azzjonijiet konkreti fosthom b'kooperazzjoni mal-Gvern Libjan. Għamilna diversi interventi marbutin mal-ħidma li hemm bżonn li ssir rigward il-migrazzjoni fejn hemmhekk hemm bżonn u sħaqt kemm hemm ħtieġa li jkollna passi aktar konkreti biex nindirizzaw din ir-realtà l-aktar għal pajjiżi frontiera bħal huwa Malta. Dwar id-diskussjoni li se ssir fil-Kunsill Ewropew dwar il-pandemija, Zrinzo Azzopardi jinnota li din se ssir fl-isfond tal-mod avvanzat kif qed jirnexxa t-tilqim u t-titjib fil-qagħda epidemioloġika tant li bdew jitneħħew ir-restrizzjonijiet.